It-tagħlim mid-dar huwa wieħed mill-proposti tal-att dwar l-edukazzjoni u r-reazzjonijiet għall-idea ġdida l-pajjiżna kienu mħalta. Iżda l-konsulent tal-Ministeru għall-Edukazzjoni Salvina Muscat saħqet li studenti li se jkunu qed jibbenefikaw minn servizzi ta' homeschooling mhux se jkunu fi żvantaġġ filwaqt li dawk li jażlu dan it-tip ta' servizz ikunu każi partikolari. Li l-istudenti mhux se jkunu fi żvantaġġ għax din il-liġi anzi qiegħda favur ħafna l-istudent, favur ħafna l-impatt kollu illi qed isir fuq l-istudenti. Ġifieri din hija xi ħaġa ġdida wkoll li daħlet il-filosofija li aħna naraw l-istudenti se jiggwadanjaw bil-policies u bl-affarijiet li aħna qed nintroduċu. Il-homeschooling jista' jinkludi wkoll programm maħdum ma' skola partikolari biex ċertu suġġetti li wieħed ma jistax jitgħallem mid-dar ikun qed jitgħallem minn ġo skola mal-għallim tiegħu. Dawn jinkludu suġġetti bħal huma l-edukazzjoni fiżika, ix-xjenza, l-arti u d-drama. Għallim għal dan is-servizz se jkun impjegat biss jekk għandu liċenzja valida maħruġa mill-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Ġenerali biex ikun assigurat li l-istudent se jkun qed jingħata l-aqwa servizz individwali. Il-Kummissjoni għandha wkoll id-dritt li tagħmel spot checks fid-djar biex tara li l-esperjenza li qed jingħata l-istudent hija waħda li qed tħares ir-regolamenti. Peress li jien għandi warrant, meta l-ġenituri japplikaw biex it-tfal tagħhom jgħalmuh u jagħtu ismi, min ħajevalwa jekk toħroġ il-liċenzja joħroġ il-permess jew le, ikollu ikun ċert illi jien għandi l-warrant u apparti li jien għandi l-warrant jiena wkoll persuna idonja biex nikkontribwixxi għal ġid ta' dan it-tifel. Is-servizz jista' jkun irrifjutat jekk l-awtoritajiet ikollhom suspett li min applika l-homeschooling ikollu intenzjonijiet li jistgħu jkunu ta' ħsara għall-istudent, pereżempju li wieħed ma jkunx irid li l-uliedu jitħallat ma' studenti ta' ideoloġija differenti. Muscat saħqet ukoll kif is-servizz mhux se jkun qed inaqqas l-importanza ta' istituzzjonijiet edukattivi jew li dawn se jaraw nuqqas ta' studenti. Dan għaliex ħafna mill-każijiet ta' homeschooling se jkunu minħabba raġunijiet ta' saħħa jew sitwazzjonijiet partikolari bħal ulied ambaxxaturi. Aħna qegħdin nitkellmu fuq edukazzjoni. Mela kull ħaġa li tmur kontra l-edukazzjoni ovvjament mhux se tkun permessa.